Rapport tal-Eurofound juri kif Malta hija t-tielet l-aktar fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea li għandha ċ-ċittadini tagħha jħarsu b'ottimizmu lejn il-qasam soċjali. L-istudju mill-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea juri kif qabel Malta fil-lista hemm l-Irlanda u d-Danimarka u pajjiżna qabeż bil-kbir il-Ġermanja u l-Franza. Ir-rapport isib kif 61% tal-Maltin huma ottimisti fuq dan il-qasam. B'dan Malta taqbeż b'mod sostanzjali il-medja ta' nies ottimisti fis-27 stat membru. Dan l-istudju jħares ukoll lejn kif il-livell ta' ottimizmu bħalissa fil-pajjiżi Ewropej jikkuntrasta ma' dak ta' qabel faqet il-pandemija. F'rapport ieħor tal-Eurofound Malta kienet ġabet punti għolin ta' ċittadini li jemmnu fl-istituzzjonijiet. Fost dawn hemm ammont kbir li għandhom fiduċja fl-Unjoni Ewropea u anke l-qasam tas-saħħa. Dan ir-rapport kien wera kif 84% tal-Maltin kienu qalu li se jieħdu l-vaċċin u għandhom fiduċja fih.